95% tal-miżuri soċjali mħabbra fil-budget għal din is-sena ġew imwettqa. Dan hekk kif minn 18 l-inizjattiva s'issa fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena saru 17 il-waħda. Dan fil-waqt li huwa ppjanat li l-miżura li fadal tkun implementata. Fost il-persuni li huma stmati li gawdew minn dawn il-miżuri hemm 95,500 pensjonant u 14,600 anzjan ieħor li ma jikkwalifikawx għal pensjoni. Ma dawn kien hemm ukoll 37,000 anzjan li għandhom iżjed minn 75 sena, 23,000 benefiċjarju tal-għajnuna supplementari u ftit inqas minn 7,000 ruħ li gawdu mill-għajnuna soċjali. Fost l-iskemi mwettqa diġà hemm iżjieda fil-pensjoni kontributorja u mhux kontributorja, miżura li wettqet ġustizzja ma' persuni li ħallsu bolol qabel l-età ta' 19-il sena u żieda fil-bonus annwali tal-anzjani li ma jikkwalifikawx għal pensjoni. Tul din is-sena ġie introdott suppliment addizzjonali fiċ-Children's Allowance, ġew estiżi it-thresholds ta' dħul tal-in-work benefit filwaqt li ngħatat għotja ġdida għal carers ta' wlied b'diżabilità. Kien hemm ukoll titjib fir-rati tal-għajnuna supplementari li gawdew minnhom madwar 23,000 persuna. F'konferenza tal-aħbarijiet li tat ħarsa lejn ix-xogħol li sar fil-qasam soċjali f'dawn l-aħħar 6 xhur, ingħad kif f'Novembru mistennija jsiru l-ħlasijiet lil madwar 5,500 persuna sabiex ikunu indirizzati l-inġustizzji ma' dawk li kienu fil-korpi ta' qabel l-1979 jew mal-Gas Board u wara daħlu jaħdmu fis-settur pubbliku. Din l-iskema ser issir b'nefqa ta' 9,5 miljun euro. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u Drittijiet tat-Tfal, Mark Musu, spjega kif issa beda l-proċess sabiex jitfasslu skemi ġodda li ser ikunu introdotti fil-budget li jmiss għal dan il-qasam. Min kalkoli li għamilna naraw li intlaqtu madwar 290,000 persuna, ġifieri qed nitkellmu iktar minn nofs il-popolazzjoni Maltija, għalhekk huwa importanti. Ovvjament issa l-ħidma tagħna tkompli minn barra l-miżuri tal-budget aħna x-xogħol tagħna normali jibqa' għaddej, però issa ovvjament beda l-ippjanar u qegħdin inħejju għal budget li jmiss. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon stqarr kif it-twettiq ta' dawn l-iskemi huma prova ċara li dak li wiegħed dan il-Gvern iwettqu. Dan fil-waqt li spjega kif dawn l-iskemi huma mera ċara tar-ruħ soċjali li għandu dan il-Gvern. Aħna amministrazzjoni li dejjem hemm minna fil-ġustizzja soċjali u mhux hemm minna biss, wettaqniha fil-prattika u morna s-solidarjetà soċjali fejn uħorġu jdejna u ngħinu lil kull minnu fil-bżonn. Dik hija l-missjoni tagħna u dik għandha tibqa' l-missjoni ta' dan is-settur kollu kemm hu.